Illum nagħmlu tifkier ta' San Domin ta' Silos. Domin ta' Silos twieled fi Spanja madwar is-sena 1000 ġo familja fqira. Bħala żagħżugħ huwa qatta ħafna żmien fl-Għeliqi fejn kien joqgħod fis-solitudni. Hu sar qassiż Benedittin u serva f'pożizzjonijiet ta' ħafna tmexxijiet. Wara kwistjoni mar-re fuq proprjetà, Domink u żewġ patrijiet oħra ġew eżiljati. Huwa stabbilixxa monasteru ġdid taħt it-tmexxija ta' Domink. Madankollu sar wieħed mid-djar l-aktar famużi fi Spanja. Dominku mhuwiex il-fundatur tad-Dominikani li nafuh illum, imma hemm storja li tgħaqqad iż-żewġ gruppi. Madwar 100 sena wara l-mewt ta' Dominku, tfajla għamlet pellegrinaġġ għall-qabar tiegħu. Hemm Domin ta' Silos drilha u assigura li hija kien se jkollha iben ieħor. Il-mara kienet Joan ta' Azza u l-iben kiber biex sar dak li waqqaf il-grupp ta' Dominikani ieħor. San Dominku kien jagħmel ħafna mirakli anke mar-Reġina ta' Spanja meta kull darba li kien se jkollha l-problemi fit-tqala. San Domingu miet fis-sena 1073 fl-età ta' 73 sena.